Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li nhar il-ġimgħa li ġej se jiltaqa' mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD biex jagħti t-triq quddiem dwar ix-xogħol li qed ikompli isir mill-Gvern fil-Pjan Nazzjonali tad-Distribuzzjoni tal-Elettriku f'pajjiżna u ħabbar dan meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti wara l-laqgħa mal-Kamra tal-Kummerċ. Nhar il-ġimgħa diġà tlabt lill-MCSD sabiex ikun jista' jiġi spjegat it-tkomplija ta' dak il-pjan li diġà kellna l-opportunità fl-2023 li nispjegawh, hemm il-finanzjament kollu li huwa meħtieġ sabiex ikun jista' jitkompla, għamilna għexieren kbar mijiet attwalment ta' kilometri ta' bidliet ta' cables. Saħħaħna u żidna is-substations, saħħaħna u żidna id-distribution centers, inkomplu ninawguraw distribution centers ġodda u substations ġodda, jiġifieri r-reżiljenza saħħaħnija ħafna jfisser li għadna ma minnix biżżejjed, però għaliex dak li ġara f'dal aħħar jiem għalija mhuwiex aċċettabbli, ikun ċar ħafna, il-poplu m'għandu ebda tort, in-negozji m'għandhom ebda tort. Il-Prim Ministru reġa' ringrazzja lil ħaddiema tal-Eni Malta li qed jaħdmu bla waqfin u taw ħafna minn dak mistenni minnhom fit-tiswijiet meħtieġa. Mistoqsi jekk għandux fiduċja fil-Ministru Mirjam Dalli u spjega li taħt it-tmexxija tagħha beda u tkompla proċess ta' tisjieħ tas-sistema tad-distribuzzjoni elettrika li qatt ma sar bħalu taħt l-ebda amministrazzjoni oħra preċedenti. U rrid nara allura illi dak il-proċess tul ix-xhur li ġejjin illi kien miexi b'ritmu tajjeb ikompli jaċċelera u għandi fiduċja li jista' jitwettaq għax għandi fiduċja kemm fis-sinerġija l bejn il-privat u l-Eni Malta, fil-ħaddiema kollha tal-Eni Malta, fit-tekniċi kollha tal-Eni Malta u anke għandi fiduċja fil-Ministru.